Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tagħti l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. L-esperjenza tiegħi bħala abbati f'din il-Bażilika Ġorġjana għenit li naraf iżjed minnu Ġesu xi jrid minni bħala għaddej fid-din tiegħu. Xi kultant meta tkun qed tgħin din il-Bażilika tinsa għal min u x'inhu l-iskop. Iżda meta tiftakar inti tibda iżjed bil-ferħ u tgħin iżjed bil-qalb. Huwa ta' privileġġ għalija illi ngħin u nservi l-artal li dejjem naqdi lill-ħalliet ta' kollox. Alla ħanin, nirringrazzjak li jint welid f'pajjiż Nisrani. Illi naf bik sa minn meta kont fil-ġuf ta' omri. Kattar li l-fidi tiegħi fik biex nikseb il-ħajja ta' dejjem.